Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Iltqajna biex dan it-temp tas-sew mimli umdità ma ltqajniex għal sawna imma xorta se noħduha biex niċċelebraw it-Twelid tal-Verġni mbierka Marija. Fl-istorja millenarja tagħna dan il-jum huwa wkoll il-jum tal-Vittorja. Kif kelli l-opportunità ngħid il-bieraħ fil-Bażilika Arċipretarji tal-Isla, din il-Vittorja hija a work in progress. Aħna illum ma ġejniex biex infakru biss avveniment imma proċess. Il-battalja da sejra u l-vittorja hija assigurata għaliex aħna we are an Easter people. It-tama tagħna hija fir-rebħa definittiva tal-Mulej Ġesu fuq id-dnub u fuq il-mewt. Fil-bru ta' din il-Quddiesa narfu li aħna midjunin mar-rebħa ta' Ġesu. U minn din ir-rebħa tiġi kull rebħa oħra li ta' min ifakkar. Ir-rebħiet l-oħrajn m'għandniex għalfejn nfakruhom. Imma ir-rebħiet li ġejjin mir-rebħa ta' Ġesu jibqgħu għal dejjem. Nistqall Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Sagimus tibi, propter maniam gloriam tuam.
vitollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ab dexteram Patris, miserere nobis. Tu salus Dominus, Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Nitolbu għati l-inna għaddeja tijak mulej id-don tal-grazzja tas-sema u kattar islim tijek fuqna, miġburin għal-festa tat-Twelid tal-Verġni Marija li ġabet lill-ibnek fid-dinja bħala bniedem u hekk infetħet għalina triq ta' salvazzjoni bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Mikea. Dan jgħid il-mulej: Int Betlehem Efrata, xkejkna biex tkun fost il-familji ta' Ġuda. Minnek għad joħroġ li dak li jkun ħakem f'Iżrael. U għandu l-bidu tiegħu mill-qedem sa minn dejjem. Għalhekk il-mulej jitlaqhom sa ma teħles dik li jiflu ġieħ tal-ħlas. Imbagħad il-bqija ta' ħutu jerġgħu lura f'Ostulit Iżrael. U hu joqgħod jira l-merħla tiegħu bil-qawwa tal-mulej. Fis-sebħ ta' isem il-mulej Alla tiegħu u huma jagħmru għax issa tkun kbira setatu sat-trufiet tal-art. U dan ikun is-sliem. Il-kelma tal-mulej. Nifraħ b'fer kbir fil-mulej. Nifraħ b'fer kbir Tibat jak mulej tamajt, tifraħ qalbi fis-salvazzjoni tiegħek. Nifraħ b'fer kbir fil-mulej. Nanni lil-mulej għax għamil il-ġid, nanni lill-isem tal-mulej l-għolej. Nifraħ b'fer kbir Qari mill-littra ta' San Pawl Apostolu Romani. Ħuti, aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh f'kollox jaħdem jitfit magħhom għal-ġid. Ma dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu. Għax lil dawk li huwa rafhom mill-bidu ippredisterhom ukoll biex jieħdu sura ġbija ta' ibnu.
ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li ippreżdisinhom sejħilhom ukoll, lil dawk li sejħilhom iġustifikhom ukoll, lil dawk imbagħad li ġustifikhom sebbaħhom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Mazza Marija u tassew jistgħu okkulti f'ħin minnek twilet Kristu Alla tagħna x-xemx. Alleluja, alleluja, Il-mulej ma'kom. Bidu tal-Evanġelju skont San Matew. Ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Abram nissel Iżak, Iżak nissel il-Ġakob, Ġakob nissel il-Ġuda u l-Ħutu, Ġuda nissel il-Fares u l-Żaraħ minn Tamar, Fares nissel il-Hesron, Hesron nissel l-Aram, Aram nissel l-Aminadab, Aminadab nissel il-Naħson, Naħson nissel il-Salmon, Salmon nissel il-Boz minn Raħab, Boz nissel il-Obed minn Rut, Obed nissel il-Ġesse. Ġesse nissel il-Sultan David, David nissel il-Salamun mill-mara ta' Urija, Salamun nissel il-Roboam, Roboam nissel l-Abija, Abija nissel l-Asa, Asa nissel il-Ġosafat, Ġosafat nissel il-Ġoram, Ġoram nissel l-Uzzija, Uzzija nissel il-Ġotam, Ġoatam nissel l-Aħas, Aħas nissel il-Ħezekija, Ħezekija nissel il-Manasse, Manasse nissel l-Amon, Amon nissel il-Ġosija, Ġosija nissel il-Ġekonija u l-Ħutu. Kien żmien l-eżilju f'Babel. Wara l-eżilju f'Babel, Ġekonija nissel il-Salatjel, Salatjel nissel il-Zorobabel, Zorobabel nissel l-Abihud, Abihud nissel l-Eljakim, Eljakim nissel l-Azor, Azor nissel il-Sadok, Sadok nissel l-Akim, Akim nissel l-Elihud, Elihud nissel l-Elazar, Elazar nissel il-Mattan, Mattan nissel il-Ġakob, Ġakob nissel il-Ġuzeppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twilet Ġesu li jsejħulu Kristu. It-nissil ta' Ġesu Kristu sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuzeppi, qabel ma marru joqogħdu flimkien, ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuzeppi li kien raġel ġust u li ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel frasu li jibata bil-moħħbi tan-nies. Wara li qataħħa li jagħmel hekk, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuzeppi bin David, la tibżax tilqa' għandek lil Marija b'martek, għax dak li tnissel fiha ġie bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. I kollha iben u inti issemmih Ġesu, għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Dan kollu ġara biex isseħħ li kien qal il-mulej
permezz tal-profeta meta qal: Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel li bil-sinna jfisser Alla magħna. Il-kelma tal-Mulej. Aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh f'kollox jaħdem jitfit magħhom għal ġid. Ma dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu. Dan l-ewwel vers mill-qari li llum smajna mill-ittra tal-Apostlu missierna l-San Pawl kap 8 hemm dawn il-verbi importanti ħafna u li jfissru ħafna fil-festa tal-lum it-Twelid tal-Verġni mbierka. L-imħabba, il-ħidma għal-ġid, is-sejħa, il-providenza tal-Mulej. Nistgħu ngħidu li fit-twelid ta' Marija hemm espressjoni sabiħa u straordinarja tal-imħabba tal-Mulej li joffri lill-umanità iż-żernieq, l-awrora, qabel titla' x-xemx tal-ġustizzja. Fil-liturġija antikissima tal-Knisja li għadna nitolbu bħallum għal dawn is-sekli, it-twelid ta' Marija huwa l-awrora, huwa ż-żernieq. Il-miliet imbagħad huwa il-mument meta tfeċċ ix-xemx tal-ġustizzja. U hemm il-kollegament bejn it-twelid tal-om u t-twelid tal-iben f'din l-immaġini taż-żernieq u tax-xemx tiela. U għall-istess Luqa li fil-kantiku ta' missier il-Battista, ta' missier San Ġwann, ta' Zakkarija, isejjaħ il-mument li jfeġġ Ġesu bħala x-xemx tiela. Illum qegħdin nifirħu għax fid-dlamijiet tal-istorja tal-bniedem feċċ iż-żernieq, l-awrora. U din hija espressjoni tal-providenza ta' Alla u fil-kooperazzjoni f'dan it-twelid tal-ġenituri ta' Marija, ta' Anna u ta' Ġwakkin hemm ukoll l-imħabba ta' dawn iż-żewġ dixxipli devoti li jħobbu lill-Mulej u Alla jaħdem jitfit magħhom għal ġid, mhux għal ġid tagħhom stess. Imma f'dan il-każ fit-twelid ta' binthom Marija għal ġid tal-umanità. Anna u Ġwakkin huma msejħin biex ikunu l-ġenituri tal-mama ta' Ġesu. Illum huma jsiru mama u papa u ma' twelid tat-tifel tagħha jsiru nanniet. Hija missjoni li tingħata lill-ġenituri ta' Marija li llum jifirħu bit-twelid tat-tifla tagħhom u fl-istess ħin aħna nifirħu magħhom għaliex din it-tifla li twilditilna llum naraw l-om ta' Ġesu. San Pawli kompli jagħtina verbi oħra importanti
fil-mixja ta' kull dixxiplu, imma b'mod speċjali wkoll f'dan il-proċess ta' twelid u ta' maternità antiċipata li qegħdin niċċelebraw illum. Arafhom mill-bidu, ippredestinom, sejħilhom, iġġustifikhom u sebbaħhom. Dawn il-5 verbi huma kollha stages, huma kollha mumenti minn proċess li jgħaddi mill-għarfien għas-sebħ. Arafhom, Ġeremija stess jitkellem dwar arafni sa mill-ġuf, sejjaħli sa mill-ġuf, fil-qari li aħna infakru wkoll fit-twelid tal-Battista, u li jiġi wkoll rifless fis-Salm 139, mill-ġuf ta' ommi sawwartni, araftni, inti taf il-qada tiegħi u l-mixi tiegħi, inti taraf sibijieti mill-bogħod. Il-mulej jaraf u permezz dan l-arfien iħobb. Imma wkoll jagħti missjoni, il-predestinazzjoni, din il-missjoni li ngħata id-dixxiplu x'inhi? Biex jieħu s-sura ġbija ta' ibnu. U aħna qegħdin niċċelebraw it-twelid ta' Marija, qed niċċelebraw ukoll il-predestinazzjoni tagħha, hi mnisla mingħajr teba li llum titwielet 8 xhur wara. Għax hi ukoll kellha s-sejħa, kienet ippredestinata li tkun ġbija ta' bina stess. L-omm li fil-grazzja ta' Alla issir ġbija ta' bina. Imsejħa. Sitna Marija fit-twelid tagħha jew wkoll imsejħa biex tkun omm, iddedikata totalment lil mulej fil-verġinità tagħha u fil-maternità tagħha. Hi kienet iġġustifikata, dan huwa ir-raba verb, sa mill-bidu ta' tnissil tagħha, sa mit-tnissil tagħha. Dan huwa l-privileġġ li ngħata lil mamà ta' Ġesu. L-ġustifikazzjoni tagħha hija preventiva. Mhijiex meħlusa mid-dnub imma mħarsa mid-dnub tan-nisel. Is-seb tagħha iċċelebrajnieh milux fl-assunta tagħha, imma wkoll fil-profezija li qalet ant Elisabetta fajn karim, min issa l-qudiem kun nisel isejjaħli ħienja. Fl-istorja ta' pajjiżna dan il-jum huwa l-jum tal-Vittorja. Qegħdin hawnhekk f'dik li kienet il-Knisja Konventwali tal-Ordni ta' San Ġwann, u li apparti minn proġett ambizzjuż li jiċċelebra il-Vittorja ta' 8 ta' Settembru 1565. U fil-port il-kbir mhux il-bogħod minn hawnhekk, fit-8 ta' Settembru 1943 il-Maltin setgħu jifirħu li almenu għal dawn il-Gżejjer it-tieni gwerra dinjija kienet spiċċat. Kellha tkompli bit-traġedji tax-xhur ta' wara sa 8 ta' Mejju 1954 u sal-15 ta' Wissu 1954 għax il-gwerra dinjija kif tafu spiċċat fażi progressivi li magħhom ġabu erda kbira. Il-erda tal-ibliet fl-Ewropa, mbagħad il-erda ta' Nagasaki fil-Ġappun bil-bomba atomika. Aħna wkoll konna parti minn dan it-teatru ta' erda, ta' mibeda, ta' aggressjoni, ta' violenza. U l-vittorja tagħna
flimkien mas sidien koloniali tagħna l-Britanniċi kienet ir-rebħa fuq ir-razziżmu, fuq ideoloġija pagana li tqis il-bnedmin differenti tant minn xulxin li ħodt minnhom setgħu jiġu esterminati, maqtula, maħruqa, iggassjati. Il-vittorja tal-aħħar assedju hija vittorja attwali għaliex l-għadu jibqa' jerġa' jinbet bħal budebus. U l-Ewropa qiegħda ssofri mill-ġdid minn sentiment ta' nazzjonaliżmu sfrenat, magħluq fih innifsu, awtoriferenzjali, minn razziżmu li mhux imbiet minna lanqas u minn mod kif nesprimu ruħna fuq is-social media. U għalhekk nikkonkludi bil-ħsieb li bih bdejt din l-Ewkaristija. Kemm il-vittorja tal-1565 li kienet vittorja li assiguratilna il-ħelsien tar-reliġjon tagħna u l-ħelsien mill-iskjavitu għadhom work in progress, kif għadu work in progress ukoll il-vittorja fuq l-għadu fl-1943. U ma' elementi negattivi li aħna rridu nibqgħu niġġildulhom. Ir-rebħa li aħna niċċelebraw illum tatina tama imma mhijiex l-aħħar kelma. Tatina tama li s-sewwa jirbaħ. Imma jirbaħ żgur jiddependi minna, mill-atteġġjament li nieħdu. Forsi aħna m'għadniex daqshekk konvinti daqskemm kienu missirijietna li għandna nagħmlu ċertu battalji. Forsi ċedejna qabel bdejna niġġieldu. Għalhekk ir-rebħiet li huma rebħiet favur ċertu valuri fondamentali jekk iridu jfissru xi ħaġa llum, iridu wkoll iġaluna, jinkoraġġuna inħadnu l-valuri li jassigurnawna l-libertà vera, id-dinjità ta' kull wieħed u waħda minna u fl-istess ħin ukoll il-fratellanza li għall-bażi tal-vera ċiviltà. Nifirħu llum fil-mulej għax dera ġdida deret fid-dinja. Twildet il-Verġni Marija u d-dinja kollha tifraħ għax dawl ġdid der fuq ix-xefaq tad-dinja u l-ħolqien kollu reġa' libes is-sebħ li kellu fil-bidu. Żomm il-Knisja tiegħek mulej, maquda qalb waħda u ruħ waħda fl-imħabba. U għamel li l-insara kollha jkunu ħaġa waħda bejniethom fit-talb flimkien ma' Marija Ġesu. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Eħles lil din l-art ħelwa li tatna sima minn kull teddid tal-wirt għażiż tal-fidi li ħallewna mis-sirjietna kif li modi lista minn kull teddid tal-Mislem. Flimkien Ismana nitolbuk mulej. Għamel li ħutna l-mejtin kollha bil-interċessjoni tal-Verġni Marija jidħlu fil-għena ta' dejjem mal-qtajja tal-qaddisin u l-anġli tiegħek. Ismana nitolbuk mulej. Żomm sħiħa fostna t-tama fl-għajnuna tal-Verġni Marija fit-tiġrib kollu li jista' jiġi fuqna biex bħal missirijietna nemnu li qatt ma se tonqosna fil-ħtiġijiet kollha tagħna
flimkien. Ismana nitolbuk mulej. Għati lilna l-lum qed nifirħu bit-twelid tal-Verġni Marija, rebħa sħiħa fuq kull tiġrib tal-ħażin u fuq kull taħsir tad-dnub biex meta sejħilna niġu ngawduk għal dejjem fis-sema. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna jqaf magħna u bl-interċessjoni tal-Verġni Marija tina li kif li modi konna dejjem lesti niddefendu l-wirt għażiż tal-fidi li ħallewna mis-sirijietna, hekk issa nkunu dejjem lesti nagħtu tifsira u sodisfazzjon lid-dinja tal-fidi tagħna bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
Nitolbuk mulej li konna lajnuna ta' ibnek il-wahdini mamul bniedem biex u li twilet minn verġni bla ma naqqas istaqaddes ġbubija ta' ommu inaddafna minn ħtijietna u jagħmel li l-offerta tagħna tkun toġbok u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr u nfaħruk inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-twelid ta' Marija dejjem Verġni li nislet li ben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli li imuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema, flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull Quddussija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara li klaħa l-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni
unrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Dakar ukoll kufna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Dakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Ommalla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna għal ma naħfru li minnu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejn.
Te Deum laudamus. Te Dominum confitemus. Omnes angeli, tibi celi et universe potestates. Sancta confitetu ecclesia, patrem immense majestatis, venerandum tuum rerum, et unicum filium, sanctum cuore, paraclitum spiritum, Nitolbuk mulej biex ħalli fit-tifkira tat-Twelid imqaddes tal-Om nitalmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil tagħna bl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollu.